Mart il-Prim Ministru Lidija Bela laqgħet id-deputati miż-żewġ naħat tal-Parlament Villa Franzija għal diskussjoni dwar is-saħħa mentali. F'attività bl-isem Speak, Dr. Bela qalet li l-isfida tas-saħħa mentali m'għandix kuluri u tista' tolqot lil kulħadd. Flimkien nitkellmu hawnhekk dwar il-saħħa mentali ta' persuni fil-ħajja pubblika u wkoll dwar l-importanza illi mhux biss illum iżda matul is-sena kollha nitkellmu dwar is-saħħa mentali, dwar il-benessri tagħna u kemm huwa importanti li nieħdu ħsieb tagħna nfusna mhux biss fiżikament iżda anke mentalment. Dr. Lidija Bela stqarret li l-mewt tal-ex deputat Karl Guder waslet sabiex tintefa' aktar attenzjoni dwar is-saħħa mentali ta' min ikun involut fil-ħajja pubblika. Studju li sar riċentement fil-House of Commons wera li nofs id-deputati fi grupp politiku ma kinux lanqas lesti jiddiskutu sfida ta' saħħa mentali li kellhom mal-wib tal-grupp. Qalet li l-għaqda nazzjonali fuq suġġett sensittiv bħal dan hija wisq aktar importanti mill-partiġaniżmu. Fl-attività kienet preżenti wkoll il-Fondazzjoni Richmond illi mill-2016 bdiet tmexxi proġett fl-iskejjel bl-isem Blossom illi jipprovdi servizz ta' counseling fl-iskejjel. Illum il-proġett jaħdem f'9 skejjel u mistenni jkompli espandi. Il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca qalet li s-sena li għaddiet f'dawn id-9 skejjel saru il fuq minn 4,000 sessjoni ma' tfal illi ħassew il-bżonn li jiftħu qalbhom ma' dawn il-professjonisti. Qalet li 15% ta' dawn it-tfal ġew riferuti mill-psikoterapisti lill-aġenziji sabiex jirċievu aktar għajnuna. Dan huwa proġett maħsub biex jagħmel l-intervent minn kmieni. Iktar ma nintervjenu kmieni fejn tidħol is-saħħa mentali, aktar għandna ċans li nistgħu allura l-affarijiet ma jikbrux. Hemm riċerka li turi li ħafna mill-problemi ta' saħħa mentali meta tkun adult ħafna minnu jkun qed jibda jmanifesta ruħu anke tal-età ta' 14-il sena. Temmettajt li t-tfal u iż-żgħażagħ huma l-katalisti ta' bidla li teħtieġ isseħħ fil-qasam tas-saħħa mentali.